Għax il-mammi kienet il-ħabiba, kienet ommi. Kesħuni u xinqalu li sparaw l-ommok, pasbeċi u rajt il-ħuti jikpuwek, u rittimur nara dak il-ħin għax marriċ nemmen imietet, u mort il-kamra tal-mejtin. U ma flaħx pep, rittin għajjima u għal-xej, tista rajt il-ħam u xma, ma ġeħx ma għamit. L-istoria ta' Brenda tkompli f'xarabang dal-waqt.